Tul din l-ewwel laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika mal-Kabinet fost konkurrenza numeruża, il-Ministru George Vella ħabbar li fil-15 ta' Ġunju, ġifieri ġimagħtejn oħra, ser ikun lest l-audit li bħalissa qed isir fl-ambaxxati Maltin. Dan l-audit ħajamlilna stampa ta' fejn qegħdin. Għandna 27 ambaxxata, għandna postijiet oħra fejn għandha rappreżentanza permanenti ġo New York u anke ġewwa l-Iżvizzera, u l-iskop huwa li naraw li qegħdin nieħdu dak qegħdin nonfqu, naraw fejn nistgħu nirranġaw u nġibu l-affarijiet iktar up to date u skont il-bżonnijiet tad-dinja u l-politika kif inhi. Il-Ministru Vella sqar li kien hemm bżonn li wieħed isir jaf kemm hemm nies jaħdmu fl-ambaxxati, b'hekk hemm bżonn li jkun magħruf jekk hemmx lok li jitnaqsu nies minn postijiet u jiżdiedu n-nies postijiet oħra. Il-Ministru kien mistoqsi wkoll dwar il-problemi li jaffaċċaw il-persuni meta japplikaw għall-viża, problemi li saħansitra jaffettwaw in-negozjanti li ġejjin minn pajjiżi li għandhom bżonn viża. Huwa spjega li m'hemmx dubju li hemm problemi kbar f'dan il-qasam għal mod ta' kif wieħed jakkwista viża. Il-Ministru iżda ħabbar li l-Prim Ministru ħal din il-kwistjoni f'idejhu se jagħmel sistema li biha jħaffu l-proċess sabiex wieħed ikun jista' jakkwista viża. Dan iżda ma jeskludix il-fatt li minkejja l-problemi sabiex wieħed jakkwista l-viża jaffettwa n-negozju xorta inevitabbli għaliex il-viża jarbil li kulħadd irid jgħaddi minnu bħala mezz ta' sigurtà. Nammetti li din hija problema kbira, però nassigurakom li l-Prim Ministru ħadha f'idejh qed jitkellem u qed jipprospetta li jkun hemm xi ħaġa holistika li tapplika mhux għal Libja biss, mhux għat-Tunisija biss, mhux għall-Ukranja, imma ħatkun sistema li biha inħaffu dil-kwistjoni tal-viżi. Il-Ministru Vella ħabbar ukoll li ser issir laqgħa f'pajjiżna għall-Konsli Ġenerali kollha li jlaħqu għal 180 madwar id-dinja. Huwa kien mistoqsi wkoll dwar il-problema ta' refuġġati f'pajjiżna u dwar in-nuqqas ta' għajnuna li ċ-ċittadini Maltin jaraw mill-Unjoni Ewropea f'dan il-qasam. Huwa wieġeb billi qal li l-Unjoni Ewropea tagħti ħafna għajnuna f'dan il-qasam. Żied jgħid li fl-Ewropa kollha hemm problema kbira ta' migranti regolari u irregolari li ġejjin minn diversi pajjiżi u l-problema mhix biss f'pajjiżna. Meta mistoqsi dwar is-separazzjoni tal-Ministeri tal-Affarijiet Barranin u dak inkarigat mill-Affarijiet Ewropej u jekk għandu rwol qawwi biżżejjed il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin, il-Ministru George Vella spjega li l-Ministeru tiegħu għandu taħt id-Dekasteru dak kollu li għandu x'jaqsam ma' relazzjonijiet bilaterali anke ma' dawk il-pajjiżi Ewropej, filwaqt li l-irwol ta' Deputat Prim Ministru Louis Grech huwa nkarigat minn dak kollu li għandu x'jaqsam mal-Unjoni Ewropea.